Inselmilkom Gabriel Allul mill-lokalità ta' Ħalluqa għal darbohra hawnhekk qed isir ir-referendum abrogattiv għal kaċċa fir-rebbija kif ukoll l-elezzjonijiet għal kunsilli lokali. Il-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa jeleġġi 7 persuni, 7 kunsillieri. Għal Partit Nazzjonalista hemm 3 kandidati li huma Elaine Camilleri, Victor Caruana u Christian Falson, filwaqt li għal Partit Laburista hemm 5 kandidati li huma Kieran Bruno, Eric Camilleri, Denise Kutajjar, Lucia Massa u John Xkembri. Tajjeb li nfakru li hawnhekk in-numru ta' persuni li jistgħu jivvutaw jammonta għal ftit iktar minn 5200 persuna. Fl-aħħar elezzjoni tal-Kunsill Lokali f'Ħalluqa kienu nġabru 96% tad-dokumenti tal-vot. Iżda għal din l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali nġabru ftit iktar 0.5 ta' perċentwal li jammonta għal 96.5% tad-dokumenti tal-vot. L-andament hawnhekk huwa wieħed mexxej, m'hemm l-ebda queue, in-nies diħlin u ħirġin brata kostanti u nistgħu ngħidu li hawnhekk il-ġurnata tal-votazzjoni bdiet fis-7 ta' filgħodu mill-informazzjoni li ksibna mill-membri tal-Korp tal-Pulizija li jinsabu hawnhekk fil-post u qatt ma kien hemm l-ebda problema ta' konġestjoni fil-mod kif il-persuni jivvutaw. Dak kollox għalissa min-naħa tiegħi neqpa' naġġornakom biktar kollegamenti minn diversi lokalitajiet.